Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien iddominat minn ewforija sħiħa ta' tifir lejn il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista. Ewlenin fosthom l-ewforija tat-tifel ta' Austin Gatt, Gatt, li fid-debut tiegħu f'Kunsill Ġenerali l-istess bħal missieru għalli jekk il-Partit Nazzjonalista jibqa' sejjerek jerġa' jitla' fil-Gvern anke għal 20 sena oħra. Ejja bħala żgħażagħ fih dan il-Partit Nazzjonalista nuru lil Malta kollha li aħna lesti biex inservu għal 5 snin, 10 snin u jekk hemm bżonn anke 20 sena oħra. L-ewforija lejn il-Gvern ikkontrastat mal-kritika ħarxa li l-Kunsilli raddew fil-konfront tal-Partit Laburista fejn kien hemm saħansitra allega li l-Partit Laburista huwa mnellaħ mill-eruq. Għalhekk naraw li għalija dan huwa Partit tal-Labor u partit imnellaħ ngħidu jien mill-eruq. Kien hemm infaħħar is-servizz ta' trasport pubbliku. Kien il-kuraġġ tal-Ministru Gatt li seta' jwassal biex ir-riforma sseħħ. U kien hemm min qal li n-nies m'għandhomx jintilfu fuq il-problemi tas-servizz tat trasport pubbliku. Ejja ma jitilfux iż-żmien nitkellmu fuq tal-linja jekk għandix tasal fit-8 jew fit-8 jew 5, jew hekk għandix tgħaddi minn Main Street jew minn West Street. Dan fil-waqt li ħafna mill-kunsilliera qablu li Malta tinsab f'kundizzjoni ekonomika tajba. Aħna qegħdin relattivament f'kondizzjoni tajba. Meta kienu qed jeqraw il-minuti tal-Kunsill Ġenerali li għadda, kien hemm reazzjoni negattiva ħafna meta semma isem Sajru Senġerer. Sajru Senġerer qal li hu suburi li qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Għalaq dan il-Kunsill Ġenerali il-Viċi Prim Ministru u Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Tonio Borġ li qal li l-Partit Nazzjonalista iħobb jikser ir-rekords tiegħu stess. Aħna nħobbu niksru ir-rekords tagħna stess.